Il-Prim-Ministru ħabbar kif se jkun kompost il-kabinett tal-Gvern ġdid. Kabinett li se jinżel minn 17 il-Ministru għal 15 imman bat se jkun hemm żieda ta' żewġ segretari parlamentari. Taħtu bħala Prim-Ministru Joseph Muscat se jkollu żewġ segretari parlamentari. Silvio Schembri se jingħata l-kariga ta' segretarju parlamentari għas servizzi finanzjari, ekonomija digitali u l-innovazzjoni. Giulia Farrugia inatati responsabilità ta' segretarju parlamentari responsabli mir-riformi, ċittadinanza u simplifikazzjoni. Fejn bħala riformi ifisser riformi kbar li mistennija jsiru jew jiġu diskussi, bħal kwoti, diskussjoni dwar ir-regolamentazzjoni tal-prostituzzjoni, il-kwistjoni tal-marijuana rikreattiva, membri parlamentari full-time u oħrajn. Chris Cardona sejżhom postu bħala Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar, fejn se jiżdiedu xi responsabbiltajiet oħra. Evarist Bartolo kien ikkonfermat bħala l-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol. Taħtu Clifton Grima ġie nominat bħala Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Sport u Għaqdiet Volontarji. Joe Mizzi ingħata l-kariga ta' Ministru għall-Enerġija u l-Immaniġjar tal-Ilma. Helena Dalli ingħatat il-kariga ta' Ministru responsabbli mill-affarijiet Ewropej u Ugwaljanza, fejn seżhom kwistjonijiet ta' drittijiet ta' minoranzi, drittijiet ta' persuni LGBT, l-ugwaljanza, promozzjoni tan-nisa, l-immigranti u d-drittijiet tagħhom u l-inklużjoni. Aron Farrugia se jkun is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej u Dialogu Soċjali, fejn se titkompla l-ħidma ta' maniġjar ta' Fondi Ewropej flimkien ma' Dialogu Soċjali mal-MCSD, MUSEC u b'mod ġenerali. Edward Cikluna kien ikkonfermat fir rwol ta' Ministru għall-Finanzi li se jżdied miegħu ir-responsabbiltà ta' entitajiet bħal Malita u l-Bank Nazzjonali għall-Iżvilupp. Konrad Mizzi inħatar Ministru għat-Turizmu fejn fost ir-responsabbiltajiet ewlenin se jkun hemm l-Ermalta, ir-ristrutturar u l-futur tagħha, biex bħalma ġiet salvata l-Enemalta anke l-Ermalta tingħata futur. Michael Farrugia inata l-kariga ta' Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali. Owen Bonnici kien ikkonfermat bħala Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali, bżewġ segretarji parlamentari. Silvio Parnis ġi nominat bħala segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet, u Deo De Battista segretarju parlamentari responsabbli mill-protezzjoni tal-konsumatur u Valletta 2018 u l-legat tagħha. José Herrera kien ikkonfermat Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibli u t-tibdil fil-klima. Miegħu Clint Camilleri bħala segretarju parlamentari għall-Agrikoltura, Sajd u Drittijiet tal-Annimali. Chris Fern ingħata l-konferma ta' Ministru għas-Saħħa. Carmelo Abela ingħata l-kariga ta' Ministru responsabbli mill-affarijiet baranin u l-promozzjoni tal-kummerċ, inkluż Trade Malta. Ian Borch ingħata r-responsabbiltà ta' Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali. Dan kien deskritt bħala l-ikbar ministeru li jingħaqdu miegħu il-planning u s-suq tal-proprjetà. Miegħu Krista Ġus bħala segretarju parlamentari għall-ippjanar u s-suq tal-proprjetà. Minħaħa tagħha Justin Caruana ingħatat ir-responsabbiltà ta' Ministru għall-Għawdex. Michael Falzon ingħata rwol ta' Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali. Rodrigo Galdes ingħata responsabbiltà bħala segretarju parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali li sejħu ħsieb il-qasam u proġetti ta' housing soċjali u kirijiet soċjali. Tonia Ġus De Celis ukoll ingħata inkarigu bħala segretarju parlamentari fis-settur ta' persuni b'diżabilità u anzjanità attiva. Flimkien ma' dawn ingħaqdu wkoll Byron Camilleri bħala whip tal-grupp parlamentari kif ukoll Robert Abela bħala konsulent legali tal-Prim Ministru biex jattendi l-kabinett u jagħti pariri legali. Dan talab li ma jiġix imħallas tax-xogħol tiegħu. Il-Prim Ministru fakkar li huwa kkunsidra erba' kriterji ewlenin li jużhom bħala linji gwida għal din l-għażla. Sammejt f'moħħi erba' kriterji ewlenin: kompetenza tal-persuna, il-riżultat personali tal-persuna involuta, id-distribuzzjoni ġeografika kif ukoll l-esperjenza parlamentari. Ovvjament dam mhumiex l-uniċi kriterji ma huma linji gwida. Għal daqstant kif jieħdu l-ġurament tal-ħatra dawn il-Ministri u Segretarji Parlamentari ikunu jistgħu jibdew ħidmithom biex flimkien bħala tim wieħed jieħdu lil pajjiżna għall-aqwa żmien tiegħu.